Bejn l-10 u s-26 ta' Jannar li ġej, il-Belt Valletta se tospita il-Festival Internazzjonali tal-Barokk. Il-qofol ta' kollox se jitlaħaq fit-Teatru Manuel, wieħed mill-eqdem teatri fl-Ewropa. Għat-tieni sena konsekuttiva dan il-festival se joħroġ lilin mit-Teatru Manuel b'firxa wiesa ta' postijiet li fihom element barokk, fosthom il-Konkatedral ta' San Ġwan, in-numru vast ta' knejjes li jżewqu l-Belt, il-Palazz tal-Gran Mastri u l-Bereċ. Ħafna mill-avvenimenti se jkunu mużikali, iżda l-programm imħejji se jkun qed jolqot l-aspetti tal-opra u anke dak tat-teatru nnifsu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Knisja Barokka ta' Santa Katerina fil-Belt Kapitali stess, id-direttur artistiku Kenneth Zammita Bona stqar li wara s-suċċess tal-festival tas-sena l-oħra, il-festival ta' din is-sena mistenni jkun ta' suċċess akbar. Huwa fisser kif din is-sena se tfakkar il-250 sena mill-mewt ta' Jean-Philippe Rameau li huwa wieħed mill-aktar kompożituri barokki importanti u għal dan il-għan ser isiru wkoll kunċert bil-mużika ta' Bach. Is-sena l-oħra 6,000 persuna attendew għal Festival Barokk u din is-sena madwar 2,000 turist se jkunu qed jiġu f'pajjiżna apposta għal dan il-festival. Ħafna hotels illi f'Jannar ġeneralment ikollhom occupancy baxxa ħafna, kellhom ħafna nies ġejjin minn barra. U x'għandu uniku il-festival ta' din is-sena? Għandna 3 ħdud darba biex il-familja sħiħa tista' tgawdi mill-festival għaliex għandna performances li huma speċjalizzati għat-tfal fit-Teatru Manuel u apparti mill-programm edukattiv tagħna t-Toj. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera li qal li l-festival qed jiċċelebra l-patrimonju tal-Belt Kapitali huwa permezz ta' festivals u attivitajiet bħal dawn li jkomplu jgħinu fil-mixja ta' pajjiżna lejn is-sena 2018 li fiha l-Belt Valletta issir il-Kapitali Ewropea tal-Kultura.